It-tkabbir tal-investiment fil-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali kompla jiranka fl-ewwel nofs tas-sena fejn globalment laħaq aktar minn 857 miljun euro. Dan kien l-akbar ammont li qatt ġie reġistrat għal dan il-perjodu tas-sena u f'sitt xhur biss kien hemm 75 miljun euro aktar minn dak investit f'sena sħiħa fl-2012. Iċ-ċifri pubblikati llum mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO juru li tkabbir fuq l-istess perjodu fl-2024 kien ta' aktar minn 85 miljun euro. Bl-akbar qabża tkun fuq benefiċċji bris pensjonanti, familji bit-tfal u anzjani. Ftit inqas minn 98,000 pensjonanti kontributorji jirċivew bejniethom aktar minn 650 miljun euro f'rati mtejba ta' pensjonijiet tal-irtirar, tal-invalidità u tar-romol flimkien mal-pagamenti tal-bonus li jitħallas mal-pensjonijiet. Persuni oħra intitolati għal pensjoni mhux kontributorja tal-età irċivew b'kollox kważi 11 miljun euro. Tħallsu kollotijiet li jlaħqu 10.4 miljun euro lil 13,490 persuna l-aktar nisa li mhumiex intitolati għal pensjoni minħabba li ma kellhomx bolol biżżejjed biex jikkwalifikaw. Il-benefiċċji għal familji bit-tfal fl-ewwel sitt xhur tas-sena telgħu għal kważi 48 miljun euro, żieda ta' kważi 10 miljun euro. L-akbar żiediet kienu reġistrati fin-nefqa fuq is-supplement li jitħallas ma' Children's Allowance li żdied b'aktar minn 8 miljun euro u fuq l-allowance li titħallas lil familji b'wild f'edukazzjoni postsekondarja jew terzjarja li żdiedet b'1.6 miljun euro. Żiediet oħra sinifikanti kienu fil-benefiċċji għal tfal u persuni b'diżabilità u flotja li jingħataw anzjani fl-età ta' 75 sena jew akbar. Bosta minn dawn il-familji u anzjani kienu fost is-97,000 benefiċjarji li tħallsu l-benefiċċju addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja. B'kollox is-somma li rċivew kienet laħaq kważi 25 miljun euro, żieda ta' aktar minn 6 miljun euro fuq l-istess perjodu fl-2024. Dwar dan il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon stqar li għalkemm kien hemm xi żiediet fl-att ta' benefiċjarji f'kategoriji diversi, dan it-tkabbir b'saħħtu fl-investiment soċjali kien prinċipalment xpronat mill-fatt li l-miżuri kollha mmirati biex itejbu r-rati tal-benefiċċji kif imħabbra fil-Baġit 2025 daħlu fis-seħħ kompletament fl-ewwel xhur tas-sena. Il-Ministru Falzon qal li kien ukoll ta' sodisfazzjon li jara li tul dawn ix-xhur kompla jonqos l-att ta' persuni li jirċievu l-assistenza soċjali u tad-diżimpjieg. Stqar li bis-saħħa ta' ekonomija b'saħħitha li katret eluf ta' impjiegi ġodda flimkien mal-iskemi mħadba mill-Ministeru biex aktar nies jitħajru jidħlu fid-dinja tax-xogħol mingħand rekord ta' kważi 16,000 ruħ fuq l-assistenzi soċjali u tad-diżimpjieg fl-2013 l-att tagħhom fl-ewwel nofs ta' din is-sena niżel għal 5,700 persuna.